inti jiena ma rajtx għajnej sbieħ bħal m'għandek inti jiena ma rajtx jien kont rajt il-kwikeb f'nofs għalejl u ħsibt li jisbaħ minnom ma hemm xejn jien kont rajt għajnejn it-tulipan u ħsibt illi m'hemm xejn jisbaħ minn dan f'dan iskiet ġew ikellmuni jisbih għajnejk f'dan id-dlam ġew ħarbtuni jisbih għajnejk jien kont rajt il-kwikeb f'nofs tal-lejl u ħsibt li jisbaħ minnom ma hemm xejn jien kont rajt għajnejn it-tulipan u ħsibt illi m'hemm xejn jisbaħ minn dan kemm xewqat u kemm misteri fi sbieħ għajnejk kemm demat u l-jien imqajma għasbieħ għajnejk. Għajnej sbieħ bħal m'għandek inti jiena ma rajtx għajnej sbieħ bħal m'għandek inti jiena ma rajtx. Kemm sabi? Sabi ħammens, proset lill-awturi li kitbuha ta' Semi Bartolus qed mhix sejr żball. ċertu kliem hekk iħalli. Tielet kanzunetta bil-Malti Illum ċelebrazzjoni imma sa jekk nilħu nagħmlu l-aħħar waħda jekk nilħu Iva, nisperaw għaliex ġarabina llum. Ekku. Meta kontu pjaċina verament ikun nixtieq li nippromovi il-mużika Maltija. U l-artisti Jekk joġobkom, Maltin. għażlu kanzonetti Maltin. Bħalma jagħmlu t-Taljani daw Taljani biss ħafna drabi. U kemm ħadd pjaċir nara lil Alexia mill-grupp Mara li kont nallim għal-Malti. Ġiet qaltni hawn ser rajt. Iva kont nalmek il-Malti. Ser għaltlek? Ser qalt li nibda nħossni xieħ. Għajma zib. Mela, ħanaraw il-mistidna il-limis. U ekku, għanna Marija oħra, Marija l-lum għal-Marija Santua. Kif inti mar? Ija, ħdejna unek fin-nofs, ija fin-nofs unek.